Id-deputat nazzjonalista u hu l-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Carol Aquilina għal m'għandux informazzjoni meta mistoqsi dwar ir-raġuni għaliex il-partit tiegħu ma sottometta l-ebda kontijiet finanzjarji ta' sena sħiħa għand il-Kummissjoni Elettorali skont il-liġi mindu Bernard Grech laħaq kap. Kif tista' tara hawnhekk dalgħodu it-Times of Malta nnutat li kemm ilu kap Bernard Grech il-partit ma sottometta lanqas ta' sena waħda biss il-kontijiet finanzjarji għand il-Kummissjoni Elettorali. Tagħmlu t-tort ta' Bernard Grech jew tal-awditur? M'għandix informazzjoni dwar hekk. Carol Aquilina li llum huwa ċar li ħataf il-Partit Nazzjonalista fidejh u qed jordna lil kap Bernard Grech x'għandu jagħmel imbarazza mhux ftit lil kap innifsu flok iddefendih b'tali dikjarazzjoni. Dan il-ksur sfaċċat tal-liġi issa ilu għal dawn l-aħħar snin jiġi notat mhux biss minn dan l-istazzjon iżda wkoll mill-midja indipendenti ta' pajjiżna fejn saħansitra f'bidu ta' sena ġdida it-Times ħarġet artiklu tajt kif il-Partit Nazzjonalista naqas milli jagħmel dan l-obbligu għas-snin 2021, 2022 u 2023 jiġifieri minn mindu Bernard Grech tpoġġa bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan anke b'kuntrast tal-partiti l-oħrajn kollha inklużi dawk żgħar li wettqu dmirhom u sottomettew il-kontijiet u rapporti tad-donazzjonijiet tagħhom. It-Times tajt kif il-Partit Nazzjonalista kompla bir-retorika tas-soltu u waħħal fl-awditur. Ikun hemm kultant komplikazzjonijiet ħafna drabi jkunu ħmerija ta' ġifieri li inti jkollok bżonn awditur u ma ssibx awditur mill-ewwel, pereżempju. U allura inti ċerti commitments ma tagħmelhomx fil-ħin. Mill-ġdid mistoqsi minn One News dwar il-fatt li tal-Partit Nazzjonalista jitkellmu ferm fuq il-governanza u għal-partit innifsu li qed jikser il-liġi mhux għal darba biss. Carol Aquilina ħarab u njora l-mistoqsija u qal li lanqas għandu informazzjoni. Qed tittieħed Times dalgħodu. Partit li titkellmu daqshekk fuq governanza u ġifieri qed tgħid li intom partit ta' double standards.